Nemmen illi llum ktibna kapitlu ġdid għal-Partit Nazzjonalista. 6 ta' Ottubru, eżatt xahar minn mindu tesserati tal-Partit Nazzjonalista ivvotaw sabiex Alex Borch jilħaq kap tal-Partit Nazzjonalista, xahar il fih spikkat politika ta' għaqda, pożittività u mentalità li dejjem tpoġġi fiċ-ċentru liż-żgħażagħ, il-familji, il-ħaddiema u l-benesseri tagħhom. Jiena rrid nimxi politika illi ninsew id-differenzi ta' bejnietna, ninsew il-kulur l-aħmar u l-blu, pero niftakru fil-kulur abjad u aħmar. Aħna fuq kollox Maltin Għawċin u rrid permezz ta' din kariga nara pajjiż iktar maqut. Xahar il-matulu Alex Borch reġa' nissel sens ta' entużjażmu ħeġġa fil-Partit Nazzjonalista u fil-pajjiż Sudan jirrifletti anke mill-aħħar sħarriġ tal-opinjoni pubblika pubblikat mill-Gazzetta Malta Today fejn wera it-titjib li qed jagħmel il-Partit Nazzjonalista fejn qed jiġbed aktar nies leħ xi wkoll tal-fatt li qed jiżdiedu sostanzjalment in-numru ta' tesserati ġodda. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista fl-aħħar ġimgħat ressaq proposti li jpoġġu liċ-ċittadini fiċ-ċentru b'soluzzjonijiet tanċibbli għall-isfidi li qed iħabbtu wiċċhom magħhom ta' kuljum kemm f'dak li għandu x'jaqsam saħħa, trasport, edukazzjoni, housing u anke ambjent. Politika illi mhux biss tħares lejn l-immedjat iżda viżjoni fit-tul għal ġenerazzjonijiet ta' għada. Matul dan ix-xahar, il-kap tal-Partit Nazzjonalista indirizza l-ewwel mass meeting tiegħu propju lejlet il-Festa Nazzjonali ta' Malta Indipendenti. Danu il-mument taż-żgħażagħ tagħna, tal-familji tagħna, il-mument tal-ħaddiema, tan-negozji, tal-anzjani, danu l-mument tal-poplu Malti u Għawċi. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista ħatar ukoll numru ta' persuni sabiex ikollu politika iffokata fosthom il-Gozo Policy Team, il-ħatra tal-kap eżekuttiv Sabina Ġuska Burdan, il-campaign manager Simon Vella Gregory, il-Chief of Staff Damien Spiteri kif ukoll Simon Mizzi il qed imexxi d-Delivery Office tal-kap tal-Partit Nazzjonalista. Dan fil-waqt illi fassal ukoll ix-Shadow Cabinet tiegħu illi jirrifletti gvern alternattiv. Aparti minn hekk, spikka fuq kollox l-importanza kbira illi Alex Borch qed jagħti lill-ambjent minkejja illi l-gvern ta' Roberta Bela ma jridx li l-ambjent isir dritt kostituzzjonali. F'temp ta' xahar, Alex Borch irnexxielu jqarreb il-poplu lejn il-Partit Nazzjonalista mhux b'ħidma minn wara l-iskrivanija, iżda grazzi għal politika ma' nies u għan-nies bil-preżenza kostanti tiegħu għal piżżgħażagħ il-familji, il-ħaddiema u l-anzjani. Minkejja l-ostakli kollha li qed ipoġġilu qudiemu l-Partit Laburista, minkejja l-politika negattiva u ta' biża' li qed jimbotta Roberta Bela, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borch qed ikompli jwettaq dak illi wiegħed grazzi għal politika ta' għaqda, ta' pożittività, politika illi verament tisma' u tatwa dak illi jrid il-poplu Malti u Għawċi.